għallejtu għalla sema biex teħx fosti il-bnedmin, sir bnidew wieħed minna biex tibdili il-ħatjin, sir bnidem wieħed minna biex tibdili il-ħatjin. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun magħkom ilkoll. Din nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa fl-anniversarju tal-mewt ta' Missieri. Jew għalik ħuti narfu n-nuqqasijiet tagħna u fiduċjusi fl-imħabba tagħna nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dunubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Dawwa l-qlubna mulej bid-dija tal-glorja tiegħek biex isaħħilna ngħaddu b'wiċċ il-ġid minn fost id-dlamijiet ta' din id-dinja u naslu fid-dawl ta' dejjem fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżis, kull ma nitolbu naqilgħuh mingħand Alla, għax qegħdin inżommu l-kmandamenti tiegħu u nagħmlu dak li jogħġob lilu. Dan hu l-kmandament tiegħu li nemmnu fl-isem ta' Ibnu Ġesu Kristu u nħobbu l-xulxin kif wissiena hu. Min iżomm il-kmandamenti tiegħu jammar f'Alla u Alla fih. B'hekk narfu li hu jammar fina bl-Ispirtu li hu tagħna. Eżis, mhux lil kull xorta ta' spirti għandkom temnu, l-ispirti stħarġuhom biex taraw ikunux ġejjin minn Alla. Għax kienu ħafna l-profeti folos li ħarġu fid-dinja. L-Ispirtu ta' Alla tarfuh b'dan. Kull spirtu li jistqal li Ġesu Kristu sar bniedem hu minn Alla. U kull spirtu li ma jistqax lil Ġesu mhuwiex minn Alla. Dan hu l-ispirtu tal-Antikrist li intom smajtu li għandu jiġi, anzi, minn issa stess ġaqijat fid-dinja. Intom ġejjin minn Alla u liedu u ġa elibtuhom għax dak li hemm jammar fikom u akbar minn dak li hemm fid-dinja. Dawk huma mid-dinja, għalhekk jitkellmu skont id-dinja u d-dinja lilhom tagħti widen. Aħna iżda ġejjin minn Alla. Mela min jara fl-Alla jisma' lilna. U min mhuwiex minn Alla ma jagħtix widen. Minn dan narfu li ma hu l-Ispirtu tal-verità u li ma hu l-Ispirtu tal-gideb. Il-kelma tal-mulej roddu ħajr lil-Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu il-ġnus natik bwirtek ngħidu. Il-ġnus natik bwirtek. Irrid inxanda d-digrit tal-mulej u qalli, ibni int, jien illum nissiltek, itlobni u l-ġnus natik bwirtek u truf tal-art bi priża tiegħek. Inwieġbu, il-ġnus natik bwirtek. U issa, slaten, ifmu sewwa, twidbu, intom li taħkmu l-art. Aqdu l-mulej bil-biża u bil-roda riġleħ il-busu. Inwieġbu, il-ġnus natik bwirtek. Inqumu għall-Evanġelju.
Ġesu xandar l-Evanġelju tas-Saltna u fejja kull xorta ta' Mart fost il-poplu. Il-mulej ma'kum. Ari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, meta Ġesu sema li kienu arrestaw lil Ġwanni, warrab lejn il-Galilea. Telaq minn Nażaret u mar joqgħod Kafarnaum, qrib il-baħar fl-imħawi ta' Zebulun u Neftali. Biex hekk iseħħ dak li kien ingħad permezz tal-profeta meta qal: Art ta' Zebulun u art ta' Neftali, triq tal-baħar, art l-lem mill-Ġordan, Galilija tal-ġnus. Il-poplu li kien qiegħed fid-dlam ra dawl kbir, dawk li kienu fartu id-dell il-mewt idda dawl għalihom. Minn dak iż-żmien Ġesu beda jxandar u jgħid: Indmu għax is-saltna ta' Smewwiet waslet. U dar il-Galilea kollha jgħallem fis-sinagogi tagħhom, ixandar l-Evanġelju tas-Saltna u jfejjaq kull xorta ta' Mart u djufija fost il-poplu. Il-fama tiegħu xterdet mas-Sirja kollha u bdew iġibulu lil kull min kellu xi hemm fuqu. Dawk li kienu jibatu b'xi mart jew uġigħ, il-maħkumin mix-xitan, il-morda tal-qamar, il-mifluġin, u kien ifejjaqhom. U bdew imorru warajh folol kbar mill-Galilea, mid-Dekapoli, minn Ġerusalem u mill-Ludija u mill-inħawi li hemm mill-Ġordan. Il-kelma tal-mulej. Interessanti il-Vanġilu tal-lum. Nifmu aktar l-iskop tal-Evanġelista Mattew. Il-bieraħ iċċelebrajna il-jum tal-Epifanija u fir-rakkont tal-Maġi Mattew jgħidilna u jurina li dik il-kewba mija ħattajr id-dawl ta' Kristu li ġien idawwal lil kull bniedem. U illum ma ninsewx li San Mattew jikteb il-Vanġilu tiegħu għal Lut li huma li saru insara li laqgħu il-kelma ta' Ġesu. U hawnhekk San Mattew ikompli jinsisti biex jurina u jfehmna li Ġesu ma ġiex għal xi razza partikolari, għal xi grupp ta' nies, imma ġien għal kulħadd. Il-missjoni ta' Ġesu li huwa dawl ġie biex idawwal fejn hemm id-dlam. Anzi, il-post ta' Ġesu huwa fejn hemm id-dlam. Tantu hekk jikwota il-profeta Eżajija u fejn jgħid: il-poplu li kien qiegħed fid-dlam ra dawl kbir. Imbagħad jagħtina lista ta' mart fiżiku li għandu wkoll spjegazzjoni spiritwali. It-sopop, l-omja, huma dawn kollha nies li ma jistgħux jimxu wara Ġesu għax hemm xi ħaġa li żommok, għax int tinsab fid-dlam. Imma il-Vanġelu ta' Mattew jgħidilna li propju hekk dan għandu jersaq quddiem il-mulej, għax il-mulej lilu ġie biex ifejjaq. Jgħidilna wkoll infatti biex ikompli jsaħħaħ din l-universalità ta' Kristu
il-post fejn mar jammar Ġesu. Iħalli iwarrab lejn il-Galilea, imur il-Galilea, l-art ta' Zebulun u Neftali, it-triq li lemm il-Ġordan, għaliex jgħid li lemm il-Ġordan. Għax allut dik kienet art tal-pagani, ta' dawk li ma jemnux balla, ta' dawk li ma jilqgħux il-Alla. U propju l-mulej Ġesu imur u jażel li jgħix f'nofsu. Il-Ġesu, il-kol kemm aħna għandna bżonnu, għax ħadd minna muqaddis huwa Ġesu li jqaddisna. Anke jien u int ngħaddu mumenti ta' dlam fil-ħajja tagħna. U f'dawk il-mumenti jiena u int għandna nersqu aktar lejh biex hu idawwalna. Ara ma naħsbux li wasalna x'imkien fil-mixja tagħna wara Ġesu. Għadna ħafna lura. Imma jinħallu biss lilu imexxina. Kienet l-għażla tiegħu, il-Vanġelu jagħmilha ċar San Mattew, hija l-għażla ta' Ġesu li jiġi jgħix fost dawk li qegħdin fid-dlam. Jekk jiena naħseb li qiegħed fid-dawl, allura xi fisser? Ifisser li jien m'għandix bżonn ta' Ġesu. Allura Ġesu ma ġiex għalija. Qawwija. Però ma ninsewx dak li jgħid Ġesu għalih innifsu. Jien ma ġejtx biex nikkundanna, imma ġejt biex infejjaq. It-tabib ma jeħtieġux dawk li huma f'saħħithom imma l-morda. Ejjew nippreżentaw quddiem Ġesu il-mart tagħna għalhekk eżies u nagħlaqgħu f'kull quddiesa forsi ma nittempħux. Nippreżentaw ruħna quddiem il-mulej bħala midinbejn. Infatti, ħuti ejjew narfu in-nuqqasijiet tagħna. L-ewwel ħaġa li nagħmlu wara li rroddu s-salib. Kull quddiesa tibda dejjem hekk bistqarrija ta' komunità sħiħa, bistqarrija personali quddiem xulxejn, il-kol kemm aħna midimba. U għax midimba għandna bżonn ta' Ġesu. Ħuti jeżies Alla l-missier wera bid-dier l-imħabba tiegħu għall-bnedmin meta bagħat lill-ibnu l-waħdini fostna. Jew nitolbuh u ngħidulu ġeddidna mulej fl-imħabba tiegħek. Ġeddidna mulej fl-imħabba tiegħek. Għar-rajja tal-poplu tiegħek biex jagħmlu bil-kuraġġ il-verità tiegħek, verità li teħles u ddawwal lil kull bniedem. Nitolbu. Għal bnedmin sabiex daw kollha li jagħtu widen għal profeti folot ta' żminijietna jintebħu li l-verità vera li tagħti dawl lill-ħajja isibuha fil-kelma tiegħek mulej. Nitolbu. Ġeddidna mulej. Għalina il-koll sabiex narfu ngħixu l-kmandament tal-imħabba u nemmnu li fl-isem ta' Ġesu Kristu ibnek li ġie jammar fina l-Ispirtu Santu irċivejna fil-mamudija biex inkunu xhieda ta' imħabtek. Nitolbu. Min dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu nitolbuk mulej dbirek u ddawwal bid-dawl tiegħek il-familji kollha tagħna. Għati l-qawwa lill-morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu. Skiet inresqu it-talbiet tagħna.
U Alla missirna dawwalna bid-dera tal-umiltà ta' ibnek biex aħna narfu wkoll nilqgħu il-bxara tal-Evanġelju u nintebħu li mingħajr ibnek ma nistgħux nimxu. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Ismewiet jixdu l-kobor bil-ħnina tal-mulej li sar bħalna l-bnedmin. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqamu lej dawn l-offerti tagħna li bihom nagħmlu miegħek bidla glorjuża. Għax waqt li aħna nofrulek mill-frott li tajtna, inti tatina lilek innifsek bi Kristus Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzoħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristus Sidna. Lilu għalkemm bħala Alla ma nistgħux narawh, rajnieh fostna bħala bniedem fil-misteru qaddejs tal-inkarnazzjoni. U imnissel minnek qabel kull żmien bħala bniedem kellu bidu fi żmien biex fih innifsu jerġa' jwaqqaf dak kollu li ġarraf u jġeddet u jisaħħaħ il-ħolqien kollu. Għalhekk flimkien mal-anġli aħna wkoll infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewietu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, u sanna fl-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, u sanna fil-oli ta' smewiet. Għaddejs ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, għaddes għalek li tolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Krist Sidna, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt ġdejt li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxirret għalikom għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni. U inroddulek ħajr, għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton
l-isqfijiet u l-ministri tijek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrejb, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex ikunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilina u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jett lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dunubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u laqda li jien trid fija, jint li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-nubiet ta' dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. O Ġesu ħelwa tarbija, ejja twieled ġewwa fija. Ġesu tfajjel frott li mħabba, twieled f'qalbi miegħi trabba. O Ġesu ħelwa tarbija, ejja twieled ġewwa fija. Ġesu tfajjel frott li mħabba, twieled f'qalbi miegħi trabba. O reħelu tal-imħabba, il-qalb tiegħi bihek tixxabba. Ejja o Alla f'eddej tiegħi, jisri f'qalbi jotmi.
O Gesù helwa tarbija ejja twilet ġewwa fija Ġesu tfajjel frott li mħabba twilet f'qalbi miegħi trabba. Kem jintħelu Ġesu tiegħi, kem nixtieq inħadnek miegħi, ħarstek ħelwa tihdi bdija li l-qalb tiegħi b'ferħ timlija. O Ġesu ħelwa tarbija, ejja twilet ġewwa fija Ġesu tfajjel frott li mħabba twilet f'qalbi miegħi trabba. Nitolbu. Atina nitolbuku Alla li tista' kollox li ħajjitna titwettaq dejjem iżjed bis-saħħa tal-misteri qaddisa li jiċċelebrajna bi Kristus Siedna. Nidu t-tliet Ava Marijiet illumna Marija hekk illum nofruhom għat-tobba u għall-morda. Kien żommu f'talbna partikolarment il-Dr. Carvania kif ukoll tant persuni li jitolbuna fil-nar tagħhom. Iftakru wkoll fin-nersis u t-tobba li qegħdin iduru bħutna li bħalissa huma maħkumin minn din il-pandemija. Ejjew insostnuhom bit-talb tagħna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. O lejl ta' skit, lejl tal-miliet, lejl aziz, lejl qaddis, dawlet is-sema il-kewba li ddit,
ħabret li l-fidwa tal-bnidemin bdil.